Id-diskussjoni trattat is-sem tal-mara fis-soċjetà Maltija kemm bħala omm kif ukoll bħala ħaddiema. Il-Prim Ministru Laurence Gonzi tkellem dwar l-importanza li l-mara ssib bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Irrefera l-familja tal-lum u qal li m'għandix tkun li tinbidel imma s-soċjetà tagħna. Mhux nippretendu il-familji jinbidlu għax is-soċjetà hekk qed għandha bżonn, imma bil-kontra li s-soċjetà tinbidel għax il-familji hekk għandhom bżonn. Diskussaw wkoll ir-rata ta' parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Hawnhekk il-Prim Ministru staqsa dwar ir-raġuni għaliex pajjiżna għandu rata daqstant baxxa. Imma dan qed jiġri għax m'hawn xogħol jew għax il-mara sissa kienet qed tagħmel dik l-għażla. Qal li l-Gvern irid idaħħal aktar miżuri favur il-familja li jgħinu lin-nisa isibu dan il-bilanċ. Fosthom sensiela ta' aġġustamenti fis-sistema edukattiva. X'fiha li aħna naġġustaw ftit il-ħinijiet tagħna tax-xogħol, tal-post tax-xogħol, tal-ftuħ tal-iskola, tal-eluq tal-iskola. X'fiha? Għamlu interventi oħra persuni li kienu preżenti għad-diskussjoni illi tkellmu dwar l-irwol tan-nanna fit-trobbija tan-nepotijiet kif ukoll dwar ommijiet ta' persuni b'diżabilità.